Nilqakom għal edizzjoni oħra tal-programm Business Chat, intervista oħra interessanti illum u nirringrazzjakom ukoll tal-feedback li qegħdin tagħtuna speċjalment fuq il-medja soċjali. Għandna magħna llum lil Adrienne Despott. Adrienne, grazzi tal-li qegħda llum. Grazzi tal-istejjem. Mela, mara tmexxi business. Kieku din l-istatement għamil li diversi snin ilu, mux ħafna vera, 6 snin, 7 snin ilu, kont spiċċa problemi fl-aħbarijiet u bċi ġurnalisti saqsik, marat mxi negozju kif qed tħossok u hekk. Xorta ta' saqsilek minn nafta tal-ħin ieħor, però qabel xejn, kif bdiet din l-istorja tiegħek fin-negozju? Jiena studjajt il-mużika l-psikoloġija l-università, xi ħaġa totalment m'għandux jaqsam. Però meta spiċċajt l-università wara li kelli tfal, missieri saqsini jekk nixtieqx nieħu over il-business, ma kien hemm ħadd min jieħu over il-business għax il-business hija business tal-familja u iddeċidejt li nieħu over il-business. Jiġifieri ma kienx kienet pjuttost faċli għalija biex nieħu over il-business, ma kienx speċi ta' competition jew applikazzjoni u iddeċidejt li nieħu over il-business. Pjuttost mhix problema, però pjuttost jew il-klijenti jew nies li jiġu biex jixtru minn għandi li jarawha stramba għax jgħidu. Li qed immexxi business jien. Per eżempju jekk xi ħadd jiġi biex jiena nixtri xi ħaġa minn għandhom u xi ħadd wieħed mill-istaff jgħidilhom ħan saqsi lill-boss u jaraw lili jgħidu min int ħadd jieħu deċiżjoni speċi ta'. Kemm ilek issa tmexxi n-negozju tal-familja? Inni kważi 14-il sena. Ma taħsibx li hu faċli meta xi ħadd jiret business? Għalija kienet iktar faċli għamilli. Ma matul it-triq nimmaġinax xejn pjajt ħadd deċiżjonijiet. Dejjem tittieħu deċiżjoni. Mhux ta' kuljum, jiġifieri qed ngħid deċiżjoni ma li tibdel bl-andament tax-xogħol. Iva, tittieħu deċiżjonijiet li huma diffiċli xi kultant, però wkoll għalija għandi l-missieri u t-siju wkoll għax hija biżniss tal-familja, allura meta jkolli bżonn nieħu deċiżjoni iktar diffiċli nieħu l-parir. U nikkonsulta l- Ovvjament ikollhom l-esperjenza li jitgħallem f'settur li dejjem dak fil-fatt is-settur tiegħek huwa settur li żviluppa ħafna matul is-snin. Qed nitkellmu fuq opticians tista' tgħid kważi naħseb inqalb fil-verità, inbidel kważi kompletament għax illum anke biex tagħmel lenti is-sistema hija kompletament differenti minn dik li kienet sa ftit ta' snin ilu għandek magni għalkemm ovvjament jużaw biex jgħam finalment il-prototip għal-istess, imma il-magni jina kont għamilt iż-żjara għandkom ġifiri biex nara l-laboratorju kif jaħdmu l-provani fil aktar is-settur u għajt, bella, I would have never thought li wara l-kelm optician u wara il-servizz hemm daqshekk xogħol u preċiżjoni. Hemm ħafna preċiżjoni u hemm ħafna quality control. Ukoll hemm ħafna requests differenti u mhumiex il-nuċċalijiet tal-vista biss, hemm il-contact lenses, nuċċalijiet tax-xemx, nies jirrikjedu ħafna affarijiet differenti bħala nuċċalijiet tax-xemx bil-vista, il-lentijiet jitraqqu tal-plastik, tal-ħġieġ, lentijiet differenti, ħafna varjazzjoni kbira. Varjetà fil-varjetà, options tal-options tal-options tal-options. Anki grazzi għat-teknoloġija li fil-sessi li ma hija problema kważi wkoll anke meta jiġi naħseb xi ħadd għandek fejn qabel kienet iktar ordni straightforward illum il-ġurnata ritek. Ritek. U issa wkoll hemm l-availability Malta fejn qabel konna nordnaw ħafna minn barra, issa għandna availability iktar Malta. Nużaw ta' spiss, Adrienne, il-kelma tmexxi, terminu tmexxi business, tmexxi negozju. Però fil-verità naħseb hemm ħafna aktar wara dik il-kelma, mhijiex ġas biss. Għax imbagħad ovvjament minn qed jara minn barra sitwazzjoni dejjem juża b'mod leġġier, żgur dik tmexxi business. Però hemm ħafna xogħol wara dik il-kelma. Ħafna, ħafna xogħol. Għandi nista' ngħid ukoll li għandi staff li bekjani ħafna, nirringrazzjhom ukoll l-istaff jgħinuni ħafna. Naħseb illi meta tmexxi business jekk ikollok fiduċa fl-istaff li jgħinuk u inti titratthom sew u
dik hija ħaġa importanti ħafna fil-business. Żewġ affarijiet, x'irid ikollok biex tmexxi business, x'taħseb li huma l-kwalitajiet l-iktar importanti? Dedikazzjoni kbira, dik hija xi ħaġa importanti ħafna li tiddeċiedi jekk ħadd tmexxi business irid ikollok iddeċidejt illi ħadd tiddedika parti kbira minn ħajtek lejn il-business. It is a life decision fil verità. Bħal meta tiżżewweġ, deċiżjoni importanti fil-ħajja. Isek iżżewweġ il-business. U trid ukoll once li tiddeċidejt li ħad iddedika parti kbira minn ħajtek lejn il-business, għax m'intix isek impjegat. Trid it's yours, hija xi ħaġa tiegħek kważi. Jekk inti trid li l-business ħimur tajjeb, once li ħadd dik id-deċiżjoni, inti ħadd tmexxi u tiddedika kważi ħajtek biex il-business imur tajjeb. Ukoll dik daqsxejn riskju li mhux dejjem imur tajjeb il-business għax il-business huwa għandek żmien fejn il-business jitla u jinżel, dejjem hemm dik il- hija realtà fil-verità. Kulħadd jaħdem minnha. Ġieli kollok business għaddejjin ordnijiet wara ordnijiet. F'daqqa tiġi xahar, jew ma jidħlux pagamenti pereżempju. Jew ma jidħlux ordnijiet. Eżatt. Fiż-żewġ ċirkostanzi hija problemi. Però qabel semmejt anki l-importanza tat-tim tan-nies. Kif timmotivaħ tim? Għalfejn tim għandu għalfejn tim jaħdem tajjeb, xi wasal biex tim jaħdem tajjeb? Jiena nipprova kemm jista' jkun nisma' ħafna l-pariri li jagħtuni staff. U edin friendly ħafna wkoll anke pereżempju ġieli nitlu 10 minutes kmieni qabel ma niftħu l-ħanut u nieħdu ċajta bejnietna, nieħdu kafe u te u meta jituni parir nipprova nisma' il-parir li jituni l-istaff ukoll. Interessanti anke di tal-pariri għax fil-verità ħafna drabi l-istaff fih dan il-kumpaniji jkollhom ħafna informazzjoni li mhux għax iridu ġifieri ma jgħidu jekk ħadd ma jistaqsi jew kellha jkun hemm l-ambjent fejn tista' jitkellem. Kultant iskanta xi ssir taf jew xi dejat joħorġu bihom in-nies li jiltaqgħu kontinwament mal-klijenti. Li għalqatni però b'mod partikolari fik huwa il-commitment li għandek mhux biss lejn il-business imma lejn is-servizz tal-klijent. Kull darba li niltaqgħu nisimek issemmi l-importanza li l-klijent taqdiha bl-aħjar mod possibbli. Issa nifhem l-enerġija tal-bidu, kull business speċjalment ġdid jew kull min jibda anke ġob ġdid, kull meta jimperswas li meta inti bdejt l-inkarigu tiegħek ġdid dak iż-żmien fit-tmexxija tal-kumpanija. Żgur li tfajt ħafna enerġija, tfajt ħafna ħin, dedikazzjoni, ma tixtaq ċajt mal-membri tal-familja, ma tixtaq ċajt mal-klijenti tiegħek, titmotiva l-istaff, tara li kulħadd dak, però mhux faċli żomma matul is-snin. Din il- jiena għalija l-iktar ħaġa importanti meta qed naqdi mhux għalija biss illi l-klijent ikun sodisfatt. Dik l-iktar ħaġa importanti illi meta xi ħadd jiġi jew nixtri nuċċali tax-xemx, nixtri nuċċali tal-vista, l-iktar ħaġa importanti li l-klijent ikun sodisfatt. Meta rari ikollna problema ma' klijent, nagħmel l-iktar kemm nista' biex il-klient joħroġ mill-ħanut sodisfatt. Dik hija l-iktar ħaġa importanti għalija bħala ħanut tal-nuċċalijiet. Adrienne, is-settur tagħkom huwa popolari għal ħaġa għal affarijiet oħra fost dimatanċi ġusta fil-kummerċ, però sfortunatament eżisti. Qed nitkellem fuq il-fakes. Il-nuċċalijiet li kollhom fuqhom ditta, però fil-verità ma jkunux maħdumin minn dik id-ditta imma maħdumiex imkien minn jaffej. U qed jinbiegħu bl-istess daqq b'mod illegali wieħed irid jgħid għax jiġifieri min jixtri xi ħaġa li mhijiex oriġinali qed tikser il-liġi full stop. Però qasam in-nuċċalijiet huma inkredibilment isma' wkoll imkien issib nies ibiegħu fuq bajjiet, issib nies ibiegħu kważi tagħmel sforz biex ma tarhomx. Kif tinduna li nuċċali jkun fake? Inti m'għandix dubju li minħabba li huwa settur tiegħek ovvjament minn logħha tiċċova, però fil-verità għandek nuċċalli li jiswa 100-120 euro l-oriġinali u mbagħad issib nuċċalli bħalu eżatt għal naqas bajdilu COVID bid-ditta b'kollox li jiswek 10 euros, 20 euros.
Minn hemmhekk diġà għandek indikazzjoni għax it's too good when it's too good to be true, it's probably not true. Il-prezz huwa l-ewwel ħaġa li tinduna li huwa fals. Waħda wieħed mill-affarijiet l-oħrajn huwa il-piece tan-nuċċali, l-oriġinali ikun ħafna itqal mill-fake. Però daw il-problema ta' dawn l-affarijiet il-folots, in-nuċċalijiet tax-xemx, speċjalment il-folots, għax ġeneralment tax-xemx li jagħmlu folots. Huwa illi il-brands li jagħmlu nuċċalijiet tax-xemx investu ħafna flus fir-riċerka biex il-lentijiet ikun jipproteġu l-għajnejn mix-xemx mid-damage li jagħmlu l-UV rays. Basically, l-iktar inti meta tilbes nuċċalli tax-xemx, pereżempju ħan semmu ditta Raven, l-iktar nuċċalli tax-xemx popolari li hawn. Jekk inti tilbes nuċċalli tax-xemx, ma tilbis nuċċalli tax-xemx biex inti turi li għandek nuċċalli tax-xemx Raven. Inti tilbes nuċċalli tax-xemx biex tipproteġi għajnejk mix-xemx mill-ħsara li jagħmlu l-UV rays tax-xemx. Issa jekk inti pereżempju ħantik eżempju trid tipproteġi l-ġilda tiegħek mill-UV rays tax-xemx, ma naħsibx li inti ħadd mhu tixtri krema tal-anti UV rays false. Għax għal xejn ħadd tagħmel il-krema tal-UV rays false. Issa jekk inti ħadd tilbes nuċċali tax-xemx. Inti se tagħmel tixtri krema tal-anti UV rays false u tagħmlu fuq ġispek u tmur barra fix-xemx. Issa jekk inti ħadd tixtri nuċċalli tax-xemx false, qed tagħmel iktar ħsara lilek innifsek għax m'intix qed tipproteġi għajnejk mill-UV rays tax-xemx, anzi qed tagħmel iktar ħsara. Però il-looks kultant jirbħu fuq u anke l-aċċessibilità. Il-problema hi li n-nies qed jagħmlu iktar ħsara lilhom infushom. Tajb, ġifieri meta tilbes nuċċalli tax-xemx ta' kwalunkwe ditta, taf li dik id-ditta ħadmet fuq li ħadmet biex n-nuċċalli jkun ta' kwalità tajba, mhux biss id-disin. Mhux biex id-disin. Anzi, fuq kollox il-kwalità tal-lenti u x'tagħmel dik il-lenti u tajjeb li anke meta qed imur jagħżel n-nuċċalli. Għall-avolja ta' xemx biex nejdu għek. Issa, palissa, għanzi, għet ikollna klienti illi it-tobba tal-għajnejn għet jajdulom mur ixtri nuċċalli ta' xemx tajjeb. U l-ħsara diġa tkun bditt issir. Fimtek, interessanti ħafna, anke dik tal-pis. Tal-pis, per eżempju, għat ma kon immaġinaj, ma konx nafa. Fil-ħanut li taqma ħafna nis, ma diġdu, ġifiri minn jafka minn tajt ma nis, matul, l-għun iġġili ġi xaħat ek popolari? Għana kellna ikollna u għat ikollna ħafna politiċi Maltin, ministri, prezidenti u wieħed mill-nies famuż għanajtek jismu Peter Hewitt. Dan huwa designer tal-backstage u films. Kien designer tal-film The Mummy. U kien jiġi ta' spiss il-ħanut, mipoġi bil-qeda ħdejja. U kien jagħmel iżu sija u nofs joqgħod iparla miegħi. Kien very, very nice man. Ħan nistaqsi xi ħaġa qabel ma mmorru għar-riklami. Is-serq huwa problema għal min għandu l-ħwienet. Issa fil-każ tagħkom fil-ħanut tal-ħwienet differenti tan-nuċċalijiet, il-nuċċalijiet ġenerament ikunu b'mod pulit, viżibbli, jistarhom minn qiegħed tibih minn qiegħed il-kex jista' jara pratikament il-ħanut kollu, però xorta jkun hemm każijiet ta' serq. Tiġri lek di tad-dinja. Trat spiss il-ħanut tagħna kellna diversi kawżi. Jekk kien hexek taqbad minn kien ikun għax. Badna wkoll u spiċċajna l-qorti għax il-pulizija sabu minn kien qed jisraq mill-kameras u kellna nittilgħu niġdu jiġifieri mhux darba għax il-pulizija rridu jieħdu minn kien qed mhux hekk. Però din hija problema wkoll oħra mifruxa, kont nitkellem ma' xi ħadd għandu l-fwejjaħ, kont nitkellem ma' xi ħadd saħan setta darba kena gesta hawnhekk waqt business chat u qalt li jindaħal persuna ra par żarbun, seraq waħda u tela dak u mbagħad wara ġi jerġa' ġi pprova jisraq l-oħra.
kienem xi ħadd ieħor qalilna daħal xi ħadd neżol ġaketta tiegħu tefaħħa fuq il-dak u li beżel ġdida u tlaq il-barra bil-ġdida. Insomma, issib ftit minn kollox. Adrienne, fadal ħafna mistoqsijiex insaqsik, ħankomplu minn hawn tal-ħin ieħor għax issa ħanaddu għal xi riklami. Nieħu l-opportunità biex nirringrazzja l-kull min segwa dan il-programm u nħeġġixkom tibqgħu f'kuntatt magħna dejjem kontinwament anke matul il-ġimgħa permezz tal-paġna tagħna fuq Facebook Business Chat Malta. Ħanifqgħu xi riklami, nirritorna lura flimkien ma' Adrienne Despott minn hawn tal-ħin. Nilqgħukom għat-tieni parti ta' din l-intervista waqt Business Chat illum għandna magħna lil Adrienne Despott qed nitkellmu fuq settur interessanti wkoll mezz semmejna diġà teknoloġija tiskanta Adrienne it-teknoloġija affettwat kull litteralment kull settur kemm bħala andament tax-xogħol ġifieri xi jsir fil-ħwienet kif jiġu proċessat l-ordinijiet u l-affarijiet kollha sa x'ħin issir il-lenti u tinerġa' tingħata lura lill-klijenti tiegħek. Però sa xtaqt nifoka daqsxejn iktar fuq x'tagħmel int matul il-ġurnata fis-sens ta' time management, kif tiddedika l-ħin tiegħek għax-xogħol, xi prioritajiet tagħti lejn xiex, ġifieri kif tkun il-ħajja ta' xi ħadd li qiegħed imexxi business. L-għonet irrit ngħid li jiena kelli tfal meta kellni kont għadni żgħira ħafna. Kelli 20 sena meta kelli l-ewwel baby u allura issa t-tfal tiegħi huma kbar, t-tifel kbir għandu 22 years u żgħir għandu 19, allura huma independenti issa. Però meta kont għadni iżgħar u kont bdejt immexxi l-business 13-il sena ilu, kelli ħafna għajnuna minnant ommi, minnant kunjata. U anke minnant il-raġel ukoll. Li kienet ngħidha. U dik l-għajnuna tgħin ħafna mhux meta tkun qed tipprova tmexxi business. Ukoll dak iż-żmien meta ma il-business kien diġà għaddej ma bdejx business mill-bidujiet. Però x'inhi l-oħra ġer tagħmel meta tħolla x-xogħol pereżempju? Meta nitħol għax-xogħol nieħu kafè mal-istaff jew te. Dak kien importanti fajn hija. Iva, għalija importanti li nitlu ftit kmieni, nieħdu kafè, naraw x'ċara l-ġurnata ta' qabel jekk kienx hemm xi problemi. Għax huwa ħin informali u naħseb li matrim bniedem f'ħin informali, speċjalment mal-boss tiegħek fuq il-post tax-xogħol. Ħossu iktar fil-liberta li tgħid xi ħaġa li f'ambjent formali. Aħna friendly ħafna, jiena u l-istaff tiegħi friendly ħafna flimkien. Najdu ċajta u mbagħad nibdew il-ġurnata naraw x'hemm appointments mat-tobba eċetera. U mbagħad nibdew il-ġurnata tax-xogħol, nisperaw li jidhru n-nies u telefonati u nirridu nċemplu l-workshop biex naraw jekk hemm xi ħaġa partikolari li rridu nitkellmu fuq xi klijent speċifiku. U koll irrid nieħu sibda' xejn l-accounts, nidħol fl-uffiċċju tiegħi. Importanti. Niddiri hemm ma' xi problema speċifiku. Pereżempju, skuża nħawfek, l-accounts huma xi ħaġa li kull min għandu l-biżniss tiegħu, anke jekk mhux kumpanija, ġifieri jekk għandek tagħmel xi ħaġa rasek kif jgħid il-Malti. Xi mod jorta tissir tifhem daqsxejn fihom. Iva, jiena ma kont naf assolutament xejn fil-accounts u kelli nitgħallem kollox mill-bidu. Nirringrazzja l-kuġin tiegħi wkoll Chris illi kien il-mentor fl-accounts. Le jiena wkoll titqaddi minnha bil-fors għax l-onet huwa tajjeb għalik għax inti tkun tista' tara l-figuri li tgħidlek importanti li tkun taf fejn il-kumpaniji sejra, speċjalment jekk għandek business fej għandek flus deħlin u ħerġin on a daily basis mod kontinu. Għax in-natura tal-biznis taffetwa wkoll. Però importanti tkun taf. Jiena naħseb li fl-iskejjel għandhom bżonn jitgħallmu ftit it-tfal xi ħaġa dwar accounts. Jiena meta kont l-iskola xejn ma tgħallem. Jekk tittamel, però hawn suġġetti llum il-ġurnata qed jibdew anke minn età żgħir. Għandi nipotijiet tiegħi ta' 11 years qed jitgħallmu entrepreneurship pereżempju. Nittama u naħseb illi fil-verità xi tip ta' accounting sa ċertu punt ikun hemm, nimmaġa.
il-ħinna tiħafas, marriġ dak naflu għaftek f'nofs ġurnata, pero minn ħareċ ukoll punt interessanti, ġifirina li għal-iktar ħaġa interessanti u nifmek il-ħin li taqdi bħala sta f'mod informali. L-aħħar xogħol li kelli fejn konna tinkbir, kont looking forward li ġdak il-ħin. Għax minn hemmhekk l-iktar l-għad toħgost titkellem. It-tieni għax aħna nissoċjalizzaw flimkien huwa biss fin-natura tagħna dwas. It-tieni kif qed int ukoll issir taf affarijiet li kważi jaqgħu jiġu waħedhom. Anka speċjalment idejat, kreattività u dat tip ta' affarijiet. L-idea li wieħed jiftaħ ħanut hija naħseb l-iktar waħda komuni meta tiġi biex tiftaħ business. Issib nies li jkunu ddeċidew li jiftaħ ħanut qabel ma jkunu jafu ta' xiex. U sfortunatament tiġri. Speċjalment min ikollu aċċess għall-flus. Jonka la jkun ġemma xi ħaġa żgħira tal-flus jgħidlek għarim b'5,000 euro. Nista' probabbilment nibda xi ħaġa żgħira. Ħaniftaħ ħanut ta' xiex. Tgħid tal-ħwejjeġ. U mbagħad tinduna li 5,000 euro ma ħajwasluk. Imkien. Imma sa tant tkun diġà bdejt, tkun ħlejt il-flus, tkun dunajt tard twisq illi dak mhux se jservuk u tkun spiċċajt armejt il-flus. Jew għar minn hekk tiftaħ ħanut mingħajr ħafna riċerka. F'dan l-ambitu, x'pariri tagħti lil min qed jitħajjar jiftaħ ħanut? Jiena rajt il-belt speċjalment ħafna ħwienet jiftħu jalqu, jiftħu jalqu, jiftħu jalqu. Ġifieri ma naħsibx li huwa daqshekk faċli li taqbad u tiddeċiedi li ħatiftaħ ħanut u tmexxi ħanut. Naħseb daqsxejn fortuna tidħol fil-formula wkoll dedikazzjoni u kif għatlek qabel, id-dedikazzjoni hija importanti ħafna. Forsi daqsxejn oriġinalità wkoll. Jiena fl-opinjoni tiegħi Malta bħala Maltin li every now and again nitħajjar forsi ma m'għandix l-enerġija. Naħseb il-Maltin iħobbu li kell wisq, ġifieri naħseb li ristorant jew bar. Dawaq se nieklu. Le, mhux għax għandilu, imma jiena nara li l-Maltin għandhom passjoni għal ikel. Imma diġ dubli ktaqgħad iż-żewġ affarijiet flimkien Malta, jiġifieri jista' jkun mhux biss kell jista' jkun kwalunkwe dak u kif semmejt intak il-kreattività hija importanti. Nikkonferma di tal-ħwienet li għalbu. Ġifrina m'għandix dubju li meta segwina jekk toqgħod taħseb ftit, taħseb fit-triq tiegħek, lu kważi f'kull triq fetaħ xi darba ħanut u għala. Iva. Sfortunatament dak huwa anke riżultat ta' mhux neċessarjament bil-fors għalhekk, imma anke riċerka wieħed kultant isu dak. Qabel ma nagħmel nixtieq nistaqsik mistoqsija. Għandek xi storja interessanti li tista' taqsam magħna li ġrat tul il-karriera tiegħek qed titbissem iva. Iva, forsi mhux daqshekk reċenti, però qabel meta konna bdejna jiena presli biznis tal-familja, ma anke meta kont żgħira meta kien 12-il sena, 13-il sena fis-sajf speċjalment kont mur il-ħanut u naħdem nejn insomma. Konna nbijaw il-contact lenses u fil-bidu n-nies kienu ħawdu ftit fil-contact lenses insomma u darba niftakar li Sezel kienet daħal klient u kienet saqsitu jekk għandux bżonn il-solutions biex inadda fil-contact lenses. U dana, għalila le, għalila jena, meta nkun fi shower, nkun qed naħsel rasi biex xampu, għalna noħroġ il-contact lenses, innaddafhom daqsxejn biex xampu u nerġa' ndaħħalhom f'ħajnejja. Original is good. U darb'oħra kellna wkoll konna nbijaw ukoll sterilizing tablets tal-contact lenses, tagħmilhom ġol case tal-contact lenses biex jitnatfu aħjar. U kien hemm klijent ieħor insomma għalha le dawk mela mhux tibblaħħom. Kien mistum kun għanif. Żgur, mela Adrienne, li qed jafassna wasalna veloment fit-tmiem, nirringrazzjak tal-li aċċettajt li grazzi tal-istmina. Mana llum kellna lil Adrienne Despott li hija d-direttur ta' Tuaco Opticians. Nala u koll billi nirringrazzjak għax permess tiegħek naħseb missejna issa matul biznis qed ma' s-setturi ewlen inkollha. Farlilna ħafna iktar fejn niskopru, però dejjem kull settur fih l-istorja tiegħu u x-xogħol tiegħu l-impenn tiegħu. Li hu żgur huwa li biznis ikunx ikun
trid ammont enormi ta' dedikazzjoni. Kif semmejt inti aktar qabel isek ħadd iż-żewġ, sabha kif konet ngħidu. Mela, qabel ma titla' għandna wkoll rigala lik mingħand Poland Waters the Perfumery. U issa ħa naraw bħal soltu xi preparatinna ċina ta' nenu the Artisan Baker illi ospita Business Chef. Donna, x'għandna tajjeb illum bħal soltu bik ċina ta' nenu. Illum għandna żewġ ftajjar. Enjoy. Grazie. Grazie Donna, grazie mill-ġdid lilek Adrienne, grazie wkoll lill-kru li għandna magħna hawnhekk illum, u naturalment grazie lilkom li segwu Business Chat u jien bħal dejjem inħeġġixkom biex iżżuruna kemm fuq Facebook u anke fuq iċ-ċennel tagħna fuq YouTube billi tidħlu fuq Business Chat Malta. Jinsaħalkom hawnhekk il-kumplament ta' s-sena tat-tajba. Grazie.